Min jilab man-nar jinħaraq. Kimi kien jieħu gost joħroġ il-barra jilab ma' sħabu. Ta' kuljum wara li jkun ġie mill-iskola, kienu jgħaddu għalih xi ħbieb tiegħu sabiex imorru dawra bir-roti. Il-mama ta' Kimi ma kienx tgħidlu le, basta jieħu fl-ixkun tal-ilma miegħu sabiex ikollu x'jixrob. Qabel jitlaq dejjem kienet tgħidlu sabiex ma jdumx ħafna ma jiġi lura ħalli jkompli x-xogħol tal-iskola u jieklu flimkien. Kimi kien jaqbad ir-rota li kellu, jilbes l-elmu kulurit li kellu u jitlaq flimkien ma' sħabu għad-dawra tas-soltu. Kienu jgħaddu minn diversi toroq tar-raħal, jisellmu jew jittantaw lin-nies li jkunu għaddejjin bil-mixi u jtelqu ma' xulxin min kien se jirnexxielu jasal l-ewwel sal-kamra ta' ġamri li kienet tinsab fit-tarf tar-raħal. F'din il-kamra, ġamri kien iżomm kelb tal-fenek marbut b'ċinga qiebsa biex ma jaħrabx. Kienet lena tagħhom illi malli jaslu, Kimi u sħabu kienu joqogħdu jimbxu lill-kelb u anki jissuttawlu xi ġebla. Il-povru kelb kien jaqbad jimbaħ kemm jiflaħ, qisu qiegħed jgħajjad biex jiġi xi ħadd u jeħilsu minn dawn il-bravi li kienu qed jiksrulu l-paċi. Tajtx kemm kienu jitqu bih Kimi u sħabu. Darba waħda, Kimi u sħabu reġgħu marru jiġru bir-roti. Wara li jagħmlu tellieqa flimkien, waslu bħas-soltu quddiem il-kamra ta' ġamri. Malli waslu, qabdu bħas-soltu jimxu lill-kelb u jwadbulu il-ġebel sabiex joħroġ mill-kamra. F'daqqa waħda, il-kelb ħareġ jiġri b'kemm kellu saħħa, tant illi ħasadhom. Għall-kontra tas-soltu, ma kellux ċinga marbuta u baqa' ġej jiġri għal warajhom. Kimi u sħabu telqu jiġru b'kemm kellhom saħħa u ħallew ir-roti tagħhom warajhom. Kemm ġrew biex forsi l-kelb ma jilħaqhomx. Malli wasal lura b'nifsu maqtuħ, il-mama staqsit lil Kimi x'kien ġara. Bi ftit ta' biża' għalilha kollox, anki kemm il-darba kienu ttantaw lill-kelb ta' ġamri. Il-mama ma ħaditx gost u qaltlu li dak li għamlu kien ħażin għaliex kull min jilab man-nar jinħaraq. Staqsitu x'kien iħoss hu li kieku kien flok il-kelb bin-nies jittantawh u jimbxuh. Kimi jiddispjaċih tant li flimkien mal-mama reġgħu marru ħdejn il-kamra ta' ġamri b'għadma kbira sabiex jagħtuha lill-kelb bħala rigal. Il-kelb tajtx kemm ferah b'dik l-għadma u malajr għamel ħbieb ma' Kimi. Qatt ma reġa' għamel hekk minn dakinhar għaliex kellha raġun il-mama li kull min jilab man-nar jinħaraq. Tifsira. Jekk wieħed jieħu riskju mingħajr ma jara x'konsegwenzi jista' jkollu, taf tiġi ħażina. Ma tistax tissogra għax ma tafx se jkun ir-riżultat.